Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninġabru ħanajdu din it-talba flimkien semmija. Alla ta' mħabba bla qis, intu qed tissaltna tiegħek li ċkejknin u lum li għenna nimxu fi triq ta' qdusija li tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Qegħdin naraw il-din il-qaddisa miġbura fil-Karmelu. Qed tispjega lill-oħta fil-manuskritt B lill-oħta Mari li talbitha tkellima fuq il-ħsibijiet u l-qdusija tagħha. Teresina fl-aħħar tgħidilna wara l-knielet ilha tfittex u tgħidlu nixtieq inkun martr, nixtieq inkun missjonarju. Imma fl-aħħar tgħidlu, O Ġesu, fl-aħħar sibta il-vokazzjoni tiegħi. Il-vokazzjoni tiegħi sa tkun l-imħabba. Imma sabiex l-imħabba tkun sodisfatta l-kollox, tikteb Teresina, jeħtieġilha titbaxxa u titbaxxa sax-xejn u tbiddel f'nar dan ix-xejn. O Ġesu, inti tafa, kitbet din il-verità. L-imħabba ma titħallas ħlief l-imħabba, għalhekk infittixt u sibt il-mistriħ ta' qalbi billi natik imħabba għall-imħabba. Għamlu għalikom infuskom ħbieb bis-saħħa tal-ħlieh diżonest. Ħalli meta jonqoskom jilqawkom fl-erejjex ta' dejjem. Ara mulej. Dan huwa l-kunsill li inti tajt lid-dixxipli tiegħek wara li kont qedtilhom li uliet id-dlam jimxu bil-għaqal aktar minn uliet id-dawl. Ma min huwa tal-qata tagħhom, wilt id-dawl jinfimt li x-xewqat tiegħi li nkun kollox, li nħaddan is-sejħat kollha. Huma għana li seta' iwassalni biex inkun inġusta. Għalhekk imbagħad ndejt bih biex nagħmel il-ħbieb. Waqt li ftakart fit-talba ta' Eliżew lill-missier tiegħu Elija meta żarda jgħidlu jagħtih l-ispirtu doppju tiegħu. Ersajt fl-ispirtu quddiem l-anġli jiena qalet u l-qaddisin u għedtilhom jiena li żar fost il-ħlejjaq u nara fil-miżerji tiegħi u d-djufija tiegħi imma naf ukoll kemm il-qlub nobli u ġenerużi jħobbu jagħmlu l-ġid. Allura, nitlobkom bil-ħniena mela, birkin li tgħixu fis-sema, iva nitlobkom bil-ħniena li tadottawni bħala bintkom.
ta'kom biss tkun il-glorja li tagħmlu li nikseb jien. Iżda ħajkun joġobkom tisimgħu it-talba tiegħi. Hija talba ardita, naf, imma nazzarda nitlobilkom li tiksbu ili l-imħabba doppja tagħkom. Qed titlob din l-anġli l-qaddisi. Ġesu ma nistax inqisa l-qiegħ it-talba tiegħi, nibża li nsib ruħi mafġa taħt it-toqol tax-xewqat arditi tiegħi. L-iskuża tiegħi hija li jiena tifla ċkejkna u t-tfal żgħar ma joqogħdux iqisu kull tifsira ta' kliemhom b'dana kollu il-ġenituri tagħhom meta jsibu ruhom fuq xi tron u jkollhom teżori bla qies. Ma jqogħdux jaħsbuha darbtejn sabiex jaqtaw ix-xewqat tal-ulli ċkejknin tagħhom li huma jħobbu daqskemm iħobbu lilhom infushom. Sabiex joġbuhom jagħmlu ħafna bil-waqt u jaslu sad-djufija huma infushom. Tajjeb mela jien bint il-Knisja u l-Knisja hija sultana għax hija arustek u divin sultan ta' Slaten. Mhumiex il-għana u l-glorja lanqas il-glorja tas-sema li tixxenna għalihom il-qalb ta' tifel ċkejken. Issa hawnhekk kull meta ta' tifel ċkejken jew għasfun ċkejken sa tkun qed tgħidha li nfisha Teres. Li tixxenna għalihom il-qalb ta' tifel ċkejken jifhem li l-glorja bid-dritt hija ta' Ħutu, l-anġli u l-qaddisin. Il-glorja tiegħu, ġifieri l-glorja tagħha, qed tkun ir-rifless ta' dak li tinfirex minn ġbien ommu. Dak li jitlob huwa l-imħabba. Dak għalija qed tgħid dan li nitlob huwa l-imħabba. Ma jafx ħlief ħaġa waħda biss, iħobb lilek u Ġesu. Li jemejjel li jaġbuk ma jistax jagħmilhom. Da jista' jxanda l-Evanġelu u lanqas ixerred demmu, iżda x'jiġri b'daqshekk. Ħutu jaħdmu minn floku. Waqt li hu tifel ċkejken, qed tgħid waqt li jiena tifel ċkejken, imma nibqa' qrib ħafna tat-tron tas-sultan u tas-sultana. Nibqa' nħobb f'isem ħuti li jkunu qegħdin jissiltu, imma kif se jixed imħabbtu la darba l-imħabba tidher fil-għamil. Tajjeb, mela it-tifel ċkejken, jinfisa taj, jixħed il-fjuri, jimla bil-fwieħa tagħhom it-tronni rjali u janni bleħnu fid-din il-kantiku tal-imħabba. Se naraw x'inhuma ta' jixħed il-fjuri. Il-fjuri mhumiex il-fjuri ta' il-fjuri huma sakrifiċċji, fjuretti konna ngħidulhom aħna. Iva maħbub tiegħi. Hekk huwa kif sejra tintem ħajti. Ma nistax insib mezz ieħor biex nurik imħabti li nixħet il-fjuri jiġifieri li ma nħalli jaħrabli ebda sagrifiċċju żgħir, ebda ħarsa, ebda kelma li nieħu l-ġid ukoll mill-iżgħar ħwejjeġ kollha kemm huma u li nagħmel dan għall-imħabba. Irrid imbagħti għall-imħabba u saħansitra nifraħ għall-imħabba. Bekk nixħet il-fjuri quddiem it-tron tiegħek. Ma niltaqax ma' fjur wieħed biss bla ma niftħu werqa għalik. Lesta li tbagħti. U mbagħad waqt li nixħet il-fjuri tiegħi nanni għax kif jista' jkun li wieħed jibki meta jkun qiegħed jagħmel azzjoni ta' għena kbir. Nanni dejjem ukoll meta jkolli niġbor il-fjuri tiegħi minn qalb ix-xewk. Di qed titkellem dwar it-tbatija ta' eżis semmija. Mhux fjuri u ferħ, ferħ fit-tbatija, ferħ fix-xewk. U l-għana tiegħi jkun aktar ħelu, aktar max-xewk, ikun twil u jniggess. Grazzi. Qaddisa Santa Teresina x'inti tallimna. Enna nkunu nixbħuk ftit. Ġesu x'jiswilek il-fjuri tiegħi
u l-għana tiegħi naf tajjeb li din ix-xita mfewħa, dawn il-petali bla saħħa bla siwi ta' xejn, dan il-għana ta' mħabba tal-iċken fost kollha kemm huma l-qlub lilek jaxquk. Iva, dawn ix-xejnijiet jagħtu gost. Jamlu titbissem lill-Knisja rebbieħa waqt li tiġbor il-fjuri tiegħi miftuħa werqa għall-imħabba u tagħmel li jgħaddu mill-idejn divini tiegħek, o Ġesu, din il-Knisja tas-sema li trid tilab ma' ċkejken bina, ċkejken bina, hekk dak, tixħet hija wkoll dawn il-fjuri li taħt il-mess divin tiegħek ġifieri jgħaddu mill-arbil ta' Alla. Dawn id-dbatijiet tagħha jiksbu siwi bla qis. Hekk jiġri mid-dbatijiet tiegħek int li qed tismani. U dawn id-dbatijiet imbagħad ixxerridhom fuq il-Knisja sofferenti biex tiftħilha l-fjammi u xxerridhom fuq il-Knisja militanti biex toħroġ rebbieħa. Il-Knisja rebbieħa hija dik tas-sema u x'vera bid-dbatijiet tagħna aħna nilbħu s-sema, mbagħad il-Knisja sofferenti hija dik tal-purgatorju għal dawk tal-purgatorju u l-Knisja militanti hija dik li għadha titħabat fuq lieda hawn fuq l-art. O Ġesu tiegħi tkompli Tereżina, jiena nħobbok, inħobb il-Knisja, ommi. Niftakar li l-iċken ċaqliqa ta' mħabba safja tiswa lill-Knisja aktar mill-emejjel l-oħra kollha meħudin flimkien. Imma l-imħabba safja tinsab tassew f'qalbi qed issaqsi u x-xewqat kbar tiegħi mhumiex forsi ħolma bluha u jekk dan huwa hekk Ġesu dawwalni int għax intaf li jiena rrid infittex il-verità. Jien xewqati huma rditi żejjed għamel li jgħibu għax dawn ix-xewqat huma lija l-akbar fost il-martirji kollha. B'dana kollu jiena nħossa ġewwa fija o Ġesu wara li x-xenna tal-ċaċet l-aktar għoljin tal-imħabba. Jekk ġurnata ma nasalx hemm inkun doqt aktar ħlewwa fil-martirju tiegħi, fil-bluwa tiegħi milli nkun nista' nitenna bija fih dan il-ferħ kollu tas-sema pajjiżi. Sakemm int ma tneħħilix permezz ta' miraklu it-tifkira ta' dawn it-tamiet tiegħi ta' din l-art mela ħallini nitenna bil-ħlewiet tal-imħabba matul l-eżilju tiegħi. Ħallini intiem l-imrar ħelu tal-martirju tiegħi. Ġifieri għażlet il-martirju tagħha taf li ma tistax tagħmlu il-martirju. Id-batijiet żgħar ta' kuljum toffrihom bl-imħabba. Ġesu, jekk ix-xewqa li nħobbok hija daqshekk ħelwa. X'ikun qatt meta nikseb l-imħabba li nitenna biha, l-imħabba li nitenna bik Ġesu. Kif tista' ruħek nieqsa mill-perfezzjoni bħal din tiegħi tixxennaq li tikseb il-milja tal-imħabba o Ġesu. Il-ħabib ewlieni tiegħi, il-ħabib waħdini tiegħi, int li nħobb b'mod waħdini. Ejdli x'misteru huwa dan? Għaliex ma żżommx dawn ix-xewqat kbar, għall-erwieħ kbar, għall-lajkli li jittajru hekk fil-għoli. Jiena nqis lil nnifsi bħala sfur żgħir u dajjef imlibbes biss bi ftit rix ħafif. Min ixxi jgħidla għandi minna biss il-għajnejn u l-qalb għax minkejja ċ-ċokon kbir tiegħi nazzarda nħares fiss lejn ix-xemx divina, ix-xemx tal-imħabba ġifieri tħares lejn Alla u qalbi tħoss fiha ix-xewqa kollha ħrara tal-għajkla. Il-għasfur żgħir irid kieku jtir lejn ix-xemx qawwija li ssaħħar il-għajnejn, irid kieku jkun jiġbaħ lil-ħut u l-ajkli li jara jolew il-fuq sal-ħuġġieġa divina ta' Trinità Qaddisa. Ja ħasra, dak kollu li jista' jagħmel huwa
li jolli daqsxejn il-ġwien ħżar tiegħu, imma li jtir mhux fis-seta żgħira tiegħu. X'se jsir minnu? Imut Bilali meta jara hekk bla ħila u le, il-għasfur żgħir lanqas biss jinfena bidwejja. B'telqa l-ħelwa jrid jibqa' jwaħħal ħarstu fuq ix-xemx divina, fuq Alla. Xejn ma jbeżżaw la r-riħ u lanqas ix-xita u jekk isħab iswed jiġi jaħbilu l-kewba tal-imħabba. Il-għasfur żgħir ma jibdilx postu għax jaf li lejn misħab ix-xemx, ġifieri dan Alla x-xemx, tibqa' tiddi dejjem u li d-dija tagħha ma tiddallamx lanqas għal waqt wieħed. Fiduċja tremenda f'Alla eżis semmija. Xi drabi huwa minnu l-qalb tal-għasfur żgħir tħebb għalija tebbesta. Hekk li hu jidhirlu li għandu jemmen li ma hemm xejn aktar ħlief isħab li jidawru. Dan mela huwa l-waqt tal-għena perfett għax li msejkna ħlejqa ċkejkna u dajfa. U li ma ferħ ikun għalih li jibqa' hemm xorta waħda u jħares fiss lejn id-dawl li ma jidirx li jibqa' moħbi għal-fidi tiegħu. Daqqa tajt meta hi tibqem quddiem Ġesu anke meta ma tħossux. M'intix tħossu ma jimpurtax, ibqem imma taf li qiegħed hemm. Ġesu sa issa nifhem imħabtek għall-għasfur żgħir sakemm ma jitbieċ minnek, imma jien naf u inti taf ukoll li ta' sikwied din il-ħlejqa ċkejkna u nieqsa mill-perfezzjoni għalkemm tibqa' f'posta, jiġifieri taħt ir-raġġi tax-xemx, taħt ir-raġġi tiegħek, tħalli li moħħha jixxerreġ xi ftit minn ħsieb waħdini tagħha. Naqqa xi żerrija tal-qamħ min-naħa tal-lemin jew tax-xellug, tmur tiġri wara xi dudu żgħir, jaqtajta li anfisha ta' meta tkun naqra mqarba, ma nafx kemm imqarba, ħdejja mhix imqarba żgur. Imbagħad hekk kif tiltaqa' ma' xi għadira żgħira tal-ilma. Ixxarrab il-ġwiena bil-kemm imsawra tagħha. Tara xi fjur li jogħġobha u moħħha jintela b'dan il-fjur. Fi ftit kliem li msejken għasfur żgħir minħabba li ma jistax itir fil-għoli bħal lajkli jibqa' jintilef fil-ftietaq ta' din l-art. Meta aħna norbtu qalbna mal-art qattajt, ma dak li qatt jintemm. Dana kollu wara dawn l-remejjer ħżiena minflok ma jmur jistaħba f'xerokna biex joqgħod jibki fuq il-miżerja tiegħu u jmut Bilali, il-għasfur żgħir, tinsewx l-għasfur żgħir hi jinfisha. Idur lejn ix-xemx maħbuba tiegħu, idur lejn Alla, iqiegħed il-ġwien ħżar imxarbin tiegħu għar-raġġi tagħha li jagħmlu kull ġid. Jitniegħed bħal ħuttafa u banja ħelwa jistqar bir-reqqa kollha in-nuqqasijiet tiegħu waqt li fit-telqa ardita tiegħu jaħseb li b'hekk sejjer jikseb qawwa akbar u jiġbed fuqu aktar bisħieħ l-imħabba ta' dak li ma ġiex biex isejjaħ lill-ġusti iżda lil midinbin. Fiduċja. Tina din il-fiduċja, Aziza, Qaddisa tagħna Tereżina. Ukoll jekk il-kewba li tistħoq ilha kull qima tibqa' truxa għad bespiż tal-karba tal-ħlejqa ċkejkna tagħha. Jekk tibqa' moħbija, tajjeb mela. Il-ħlejqa ċkejkna tibqa' mxarba. Tilqa li tibqa' miżruħa bil-bard. U tifraħ ukoll b'din it-tbatija li ġibet bidejha, jiġifieri jekk inti tmur quddiem Alla u tħoss li mhux qed jisimgħek, qed tgħid jiena xorta nibqa' fil-paċi u fil-ferħ. O Ġesu, il-għasfur żgħir tiegħek jinsab ferħan li huwa dajjef u ċkejken? X'kien isir minnu li kieku kien kbir? Qatt ma kien ikollu l-ardir li jidher qudiemek, li jieħu nasa qudiemek, iva ara. Din hija id-ġufija tiegħi l-oħra. Din hija d-ġufija tal-għasfur żgħir.
Meta jrid iħares fis lejn ix-xemx divina u isħab lanqas iħallih jara raġġ wieħed biss tagħha minkejja rrieda tajba tiegħu, il-għajnejn żgħar tiegħu jingħalqu, ir-ras żgħira tiegħu tistaħba taħt il-ġwiena żgħar u ċkejken imsejken tmur għajnu bih waqt li jibqa' jemmen imma li hija dejjem iżomm għajnejh imsawwem imsamra fuq il-kewba għażiża ma toffi. Qed tgħid meta jien immur quddiem il-mulej u xejn ma donnu jista' jissodisfani lil-Alla ma nħossux imma mmur norqod hemm nieħu dik in-nasa imma fil-paċi imma nafu li qiegħed hemm imma din tremenda din il-qaddisa naraw x'nieħdu hemm minnha. Il-mulej nebbaħni li nagħmel dawn il-programmi qed nieħu ħafna ġiti u nispera li qed jagħmel ħafna ġid lilna wkoll eżis semmija nipprofettaw. Meta jqum min-nasa ma jitnikkietx, il-qalb żgħira tiegħu tibqa' fil-paċi u jerġa' jibda x-xogħol tiegħu ta' mħabba x'jagħmel isejjaħ lill-anġew il-qaddisin li jolew bħall-lajkli lejn il-ħuġġiġa li teqret li hija l-oġġett ta' kull xewqa tiegħu u lajkli tiġihom ħasra minn dan huwa miż-żgħir. Iħarsuh, jiddefenduh u jħarbu l-isqra li jridu jaħtfuh u jibilawh. L-isqra li jaħtfu li huma ġbija tad-demonju il-asfur żgħir ma jibżax minnhom. Għax mhux miktub li għandu jsir ħtif tagħhom ta' dawn l-asafar, imma li jsir ħtif tal-ajkla li hu jikkontempla f'nofs ix-xemx tal-imħabba u m'għandi l-ebda biża' mix-xitan għax hemm Alla miegħi u Alla huwa akbar ħafna mix-xitan. U kelma ta' Alla, int l-ajkla meqjuma li jiena nħobbu li tiġbidni, int li nżilt dillar tal-eżilju għax trid tissofri tmut sabiex tiġbed l-erwieħ sa fiħdan il-ħuġġiġa eterna ta' Trinità Qaddisa, int li tlajt mill-ġdid sad-dawl li ħadd ma jista' jilħaq. Fejn issa tagħmmar għal dejjem waqt li bqajt ukoll dan il-witt ta' dmuħ moħbi taħt iġbija tal-ostja bajda u għajkla eterna int trid tajjex bis-sustanza divina tiegħek li msejkna ħlejqa ċkejkna li kont nerġa' nidħol fix-xejn tiegħi li kieku l-ħarsa divina tiegħek ma kellix tagħtini l-ħajja f'kull waqt. O Ġesu, ħallini ngħidlek fit-telfa tal-gratitudni tiegħi, ħallini ngħidlek li mħabbtek tasal sal-bluwa. U kif trid li qalbi quddiem din il-bluwa ma tagħtix is-salt lejk, kif tista' tkun meqjusa il-fiduċja tiegħi? Għalik naf tajjeb il-qaddisin għamlu huma wkoll il-bluwat tagħhom għamlu ħwejjeġ kbar għax kienu ajkli. Ġesu jiena ċkejkna wisq biex nagħmel ħwejjeġ kbar. U l-bluwa tiegħi hija li nittama li l-imħabba tiegħek tilqani bħala vittma, il-bluwa tiegħi tinsab fil-li nitlob bil-ħniena lil ħuti lajkli li jiksbu l-grazzja li ntir lejn ix-xemx tal-imħabba bl-istess ġwiena tal-lajkli divina. U hekk sakemm tkun trid intu maħbub tiegħi il-asfur żgħir tiegħek jibqa' bla forza u bla ġwiena imma jżomm ħarsu dejjem fissa fik. Irid ikun imsaħħar mill-ħarsa divina tiegħek, irid isir il-ħtif ta' mħabbtek, nittama li l-ġurnata int u għajkla meqjuma għad tiġi tfittex lill-asfur żgħir tiegħek u waqt li titla' miegħu sal-ħuġġiġa tal-imħabba tazzu għal dejjem fil-bellija taħraq ta' dik l-imħabba li lila offra ruħu bħala vittma. O Ġesu, ma nistax ngħid lill-erwieħ żgħar kollha kemm tfisser id-tbaxxija tiegħek li inti tbaxxejt. Jiena nħoss li kieku int kellek issib irwieħ żgħar u aktar dgħajfa minn din tiegħi ħaġa li ma tistax tkun kieku
kienet tkun il-għaxqa tiegħek li tfawwara bi grazzi kbar ukoll jekk tintelaq fiduċja sħiħa fil-ħnina tiegħek bla qis. Iżda għaliex jien nixtieq li nara f'dawn il-ħwejjeġ moħbija ta' mħabbtek. O Ġesu, mhux int waħdek kont li lili għallimtomli u għalhekk ma tistax forsi tarafhom lill-oħrajn ukoll, iva naf li tista' tagħmel dan u nitolbok bil-ħniena li tagħmlu, nitolbok li tbaxxi l-ħarsa divina tiegħek fuq għad kbir ta' rwieħ żgħar, nitolbok bil-ħrara li tagħżel leġjun ta' vittmi żgħar li jixirqu lill-imħabbtek. U hawnhekk Tereżina tispiċċa din il-qaddisa temmu ukoll jekk tindunaw dan it-tieni manuscript kbir lill-Oħta Mari bil-kelma mħabba, imħabbtek. U tiffirma il-wisq ċkejkna Sor Teresa tal-Bambin Ġesu u tal-wiċċ imqaddes reliġjuża Karmelitana Indenja. Nifqgħu illum is-semmija. Jien nixtieq nirringrazzjak u nsellimlek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true.